Sit kbir fi triq il-punent fil-Belt se jiġi riġenerat f'25 residenza għal koppji anzjani biex jibqgħu jgħixu b'mod indipendenti fil-komunità. Dan tħabbar mill-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi f'konferenza tal-aħbarijiet li matula jingħata elenku tax-xogħlijiet li għaddejjin brabta mal-Master Plan tal-Belt Valletta. Hawnhekk għandna n-numru ta' housing units u għaldaqstant ħassejna li rridna nagħmluhom aċċessibbli. Xtaqna nikkreaw ukoll numru ta' housing units ġodda ġewwa binjiet antiki l-Belt u anke assisted living għall-anzjani. Dr. Mizzi semma x-xogħol ta' restawri li għaddej fuq is-swar u l-Knisja tal-Karmlu Santu Istin illi saru aktar aċċessibbli. Fisser kif ir-riġinerazzjoni soċjali tinkludi housing aktar aċċessibbli permezz tal-installazzjoni ta' lifts u tisbieħ tal-faċċati. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għal riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, Gino Kawki, stqarri li finqas minn sena sar restawr ta' madwar 14,000 metru kwadru ta' swar. Fl-istess waqt qed tiġi restawrata l-Berġa tal-Baviera biex xogħol mistenni jkun lest sal-aħħar tas-sena. Tkellem ukoll dwar iż-żona tal-Blata li ġiet pavimentata biex titjieb l-aċċessibilità. Iċ-Chairman tal-GHRC Stefan Zrinzo Azzopardi għalli għaddej xogħol kbir fiż-żona ta' Marsamxett biex ittejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' bosta residenti fil-madwar li għal snin kienu minsija. Il-pjan ta' riġenerazzjoni għal naħa t'isfel tal-Belt tal-Marsamxett huwa magħmul minn numru ta' proġetti, kullana ta' proġetti illi ivarjaw bejn restawr kif ukoll interventi oħrajn il-koll maħsuba biex itejbu il-kwalità tal-ħajja tal-residenti għaliex din ir-riġenerazzjoni qegħdin nagħmlu hawnhekk irdu narawha wkoll fl-isfond li din hija żona li fiha għandna numru sostanzjali ta' residenti. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia għalli bħalissa għaddejjin mal-15 inizjattiva b'nefqa ta' 24 miljun euro fondi Ewropej. Bħala gvern issa r-rwol tagħna fil-fatt huwa li nagħmlu stimolu ekonomiku, finanzjarju lil din iż-żona tal-Belt Valletta, imma wkoll is-siti storiċi wirt dinjinajtiena illi għandna fil-Belt Valletta. Fil-fatt qegħdin naraw illi dawn il-postijiet jingħataw lura lill-ġenerazzjonijiet illi ġejjin. Ix-xogħol fin-naħa t'isfel tal-Belt mistenni jitlesta sa sentejn oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.